Issa se naqra storja oħra miktuba mill-professur Joe Frigieri mill-ktieb L-istejjer tar-Ronnie u l-istorja li se naqra jisimha Il-Griżma. Saret drawwa fil-gżira tal-Bettieħ u l-festi nazzjonali li xahar wara li titwieled tarbija jew meta tfal jikbru sena, jew meta jgħaddi mill-eżami, jew meta joħorġu mill-isptar wara t-tunsilli jew l-appendiċite, jew meta jagħmlu l-preċett jew il-griżma, ommhom u missierhom jagħmlu parti. L-okkażjonijiet joktru minn sena għall-oħra. L-iskużi jinbidlu f'raġunijiet. Hekk li kull data ssir anniversarju u ħadd ma jieqaf mid-baħrit. Festa waħda twila ta' ikel, il-bies il-ellex, taqsis fuq dik u fuq l-oħra. Jaslu rigali mqartzin fil-karti tal-fidda u marbutin biċ-ċoff fejn tissallab iż-żigarella. In-nisa joħorġu ħaddejhom biex jilqgħu il-bews u l-irġiel jintilfu fil-komplimenti. F'kemmili ngħidlek l-arja tiċċajpar u titqal bit-tħaħen tas-sigaretti. Mużika taqqablek widnejk, tilwin fuq il-politika, ċajt vulgari u daħ bla rażan. Il-flejjes li jintefqu f'dawn l-okkażjonijiet ma jidhrux fid-dikjarazzjoni tal-ispejjeż għat-tnaqqis tat-taxxa. Min jew fuqhom taraħ iħabbrek biex kulħadd isir jaf kemm nefaq. Jitkellem b'ton ta' ħniena, donnu jrid jagħti l-impressjoni li ma setax ilaħħaq man-nefqa jew li nefaq iżjed milli xtaq jew qies. Imma minn kliemu tintebaħ li qed jiffanfra u li qed jimxi fedelment fuq l-erf miġbur f'qawl nannuħ. Min għandu l-bżar ħajroxxu. Ir-Ronnie bżar wisq ma kellux. Imma meta t-tewmin ġew biex jagħmlu l-griżma, martu Doris ma felħitx tisma' lin-nisa l-oħra jiftaħru x'kellhom lest tal-uliedhom u ddeċidiet li wkoll tagħmel xi ħaġa. Is-sibt filgħodu, meta żewġha kien qed ixappab it-tin biskutell fl-iskutella tal-kafè u r-radju kien qed jaqra l-lista tal-funerali, daret fuq u qaltlu: "Moran tal-ħelu u wix trid tiramisu bil-mascarpone?" "X'nagħmel?" għalilha r-Ronnie bħalqu miftuħ u nofs iskutell lest biex jerġa' jinżel minn kien tela. U da x'jaħbad. Ejdlu kif għedlek u jifmek. Taraħ fil-vetrina kejk kbir bil-krema. Hemm kien sal-bieraħ jekk ma ħaduhx. U qis li inti u ġej tgħaddi minn quddiem Rita tal-grocer u tħallija tarak lil dik il-ħatba. Ir-Ronnie maru xtara kejk mola żewġ solari. In-nies li raw ħaddej orku għajnejhom. Tal-posta kien għoddu tfarrak fl-arblu tad-dawn biex iħares lura minn fuq ir-rota. Is-sagristan waqaf qisu statwa bidu fuq il-ħabel tal-qampina. Tal-petrolju rad is-salib. U l-kelb ta' ġolu baqa' ġej warajh jimbaħ it-triq kollha donnu daħal fih ix-xitan. Ir-Ronnie ma seta' jagħmel xejn biex ikeċċih. Idejh it-tnejn kienu mafusin bħal morsa fuq linja matonda ta' taħt il-kejk, kbira daqs rota ta' karettun. Il-ħsibijiet li għaddew minn moħħu kienu jixbħu lil dawk ta' bniedem rieqed li joħlom li għandu laċċ u jilmaħ fl-ixkun vojt jew funtana nixfa taħt imnieħru. Kieku kellu biċċa laħam jew qadma tal-mudullum kien jitfaħkilu l-botu jeħles minnu. Kieku kellu bastun kien ibeżżaw bih. Imma fidejh la kellu għadma u laqqas bastun. Kellu tiramisu bil-mascarpone. Il-kej bil-krema li xtara minant tal-ħelu bl-ordni ta' martu għal-griżma ta' uliedu. Tal-kelb se jaqlibni, ħaseb ir-Ronnie. Jgħidu li l-qalb teħber. Inkella li jekk tibża li se jiġrilek xi ħaġa, tiġrilek minħabba l-biża'.
Kienet ir-raġuni, sekonda wara li għaddilu minn moħħu dak il-ħsieb, ir-Roni imbarram f'xifer il-bankina u tara l-tulu. Geddumu daħal fil-kejk u wiċċu nkesa bil-krema. Kif mesaħa, sab li idu imtliet bid-dem. Għam mill-art kif seta u ra li l-kelb ta' ġolu jolli siqu mal-ħajt u jgħib wara l-kantuniera. Daħal id-dar bla ħoss u sab lil Doris fuq il-bejt tonxor. Ħasel wiċċu taħt il-vit imma d-dem baqa' ħireġ. Telaq bġirja lejn il-poliklinika u reġa' lura bidu fil-ġibs u 3 punti fil-punta ta' geddumu. U hekk der l-għada fil-knisja għal griżma ta' wliedu quddiem il-Vigarju Ġenerali. U hemm tintemm l-istorja tagħna.